Testimonjanza fil-qorti turi biċ-ċar nuqqasijiet kbar li saru fl-investigazzjonijiet marbuta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fost l-oħrajn ġie żvelat li tfittxijiet f'Kastilja saru ġimgħa u nofs wara l-arrest ta' Keith Schembri, b'differenza ta' dak li ġara fl-uffiċċju ta' Jorgen Fenech meta t-tfittxijiet saru mill-ewwel u kien hemm qalsa stretta mal-bieb tal-uffiċċju tiegħu f'kull ħin. F'Kastilja qatt ma kien hemm sigurtà mal-uffiċċju ta' Keith Schembri wara li dan tal-aħħar kien arrestat. Ir-rejd f'Kastilja mhux biss sar 10 tiem tard imma sar mingħajr preżenza tal-Europol. Matul dan iż-żmien kollu l-uffiċċju ta' Keith Schembri kien issiġillat minn nies li jaħdmu Kastilja biex wieħed jibqgħu għand iċ-Chief of Staff il-ġdid. L-investigaturi baqgħu fuq il-kelma tal-membri tal-istaff f'Kastilja li jisimhom qed jissemma mhux ftit fl-investigazzjonijiet. Keith Arnaud taħt ġurament qal b'mod ċar żelqulna ħafna affarijiet waqt l-investigazzjoni filwaqt li rrefera għal numru ta' truf li qatt hemm. Differenti minn dak li ġara fl-arrest ta' Keith Schembri, waqt l-arrest ta' Jorgen Fenech instab mobile li mill-ewwel ingħata lil Europol kif ukoll laptop li wkoll għadda għal aktar investigazzjoni. Madankollu, filwaqt li l-mobile ta' Schembri għadu misteru, l-Ispettur Keith Arnaud saħaq li l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat ma rridx jagħti l-passwords tiegħu lill-Pulizija tal-Gmail u l-iCloud account. Fil-fatt, il-Pulizija għadhom mingħajrhom. Palissa qed issir investigazzjoni fuq il-linja ċellulari ta' Keith Schembri bilan li jinstab il-mobile jidher li Schembri minkejja li qal li tilef il-mobile baqa' qatt m'għamel rapport l-assa. Riċenti reġa' kien mitkellem it-tabib Adrian Vella fejn ikkonferma li kien għamel kuntatt ma' Keith Schembri ftit qabel it-tabib ma kien arrestat fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Fil-fatt, it-telefonata saret eżatt fil-ħin li t-tabib ma bedix jiftaħ lill-pulizija li bdew ħabtulu mal-bib tad-dar. Schembri kien qal lit-tabib biex jiftħilhom, però x'kien fetaħ u saqsew għall-mobile, il-pulizija sabu li l-mobile kellu kollox imħassar minn fuqu u sissa għadhom ma ġabux l-affarijiet lura minnu. Għalkemm sissa ħadd għadu ma sema l-famużi recordings li l-middleman Melvin Tewma żamm f'kaxxa tal-ġelat u li fetaħ quddiem il-kummissarju qabel talab il-maħfra presidenzjali, l-Ispettur Keith Arnaud konferma li fir-recordings jissemmew il-Prim Ministru Joseph Muscat bħala ix-Xieħ, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici, Keith Schembri u l-investigatur Keith Arnaud innifsu dan meta Jorgen Fenech kien qiegħed ifehhem lil Melvin Tewma x'qed jintqal fil-meeting segreti ta' Kastilja. Il-kumpilazzjoni qed nistema' quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello li ċaħdet it-talba tad-diviża għal ħelsien mill-arrest li jagħmlu l-avukati Marion Camilleri u Gianluca Caruana Carin. L-avukati Jason Azzopardi, Teris Comodini Kakija, Andrew Borg Cardona u Peter Caruana Galizia qed jidhru bħala parte ċivile. Il-każ ser ikompli fit-30 ta' Jannar li ġej.